Għattini sena konsekutiva, il-Malta Enterprise għet organizza festival għal dawk il-negozji li għadhom se jiġu formati jew inkella jinsabu fl-istadji inizjali tan-negozju tagħhom. L-Startup Festival se jsir nhar it-13 u l-14 ta' Ottubru Villa Bigi il-Kalkara. Fost oħrajn il-festival se jlaqa' nies li għandhom negozju għadu se jibda ma' esponenti lokali u internazzjonali sabiex jaqsmu l-arfin u l-idejat bejnietom. Konferenza tal-aħbarijiet organizzata mill-Malta Enterprise u mill-Ministeru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża, intqal li l-festival se jkun jagħti joffri attività dinamika filwaqt li jkompli jibni fuq dak li sar fl-ewwel edizzjoni is-sena li għaddiet. Dan qiegħed isir fl-isfond ta' diversi skemi li l-Malta Enterprise qed tagħti biex tgħin lin-negozji biex jiġu formati u jiffjorixxu kemm f'pajjiżna kif ukoll li hemm minnha. Fost dawn l-għajnunijiet hemm l-iskemi Business Start, Startup Finance u Business Development li wkoll joffru 20 ta' aluf ta' euro f'investiment dirett lil dawn in-negozji. Il-kamp eżekuttiv tal-Malta Enterprise Kurt Farrugia qal li dawn kollu qiegħed jgħin sabiex pajjiżna jibqa' jattira investimenti lokali u barrani fuq isma innovattivi. F'dan the Startup Festival qed inlaqgħu diversi players u diversi businesses u startups li qegħdin Malta. Kif ukoll investituri li jkunu interessati jinvestu f'dawn l-startups sabiex ikunu jafu l-ewwel net x'tip ta' startups u x'tip ta' businesses, x'tip ta' prodotti u teknoloġija hawn Malta u anke jekk alla jrid dawn l-startups jirnexxielhom iġibu fondi mis-settur privat. Intant il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża Mirjam Dalli qalet li lana ħari tal-politika dwar l-startups u li pajjiżna jsir ċentru ta' negozji ġodda li jansluh biex ikun il-punt ta' truq tagħhom. Hija nnotat li matul is-sena li għaddiet permezz tal-Aġenzija Malta Enterprise ġew mejjuna 35 proġett ta' startup filwaqt li fl-ewwel siċur ta' din is-sena ġew approvati ma' 15 il-proġett ieħor b'investiment li laħħaq 22 miljun euro. Dawn in-negozji mistennija li kollettivament joħolqu madwar 800 imkien ġdid fuq medda ta' 3 snin. Dawk interessati huma mħeġġa jiksbu aktar informazzjoni dwar il-festival minn fuq is-sit startinmalta.com.